Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo qed jieħu l-ordnijiet tax-xirijiet li qed ibih il-Partit Nazzjonalista. Fil-programm Pjazza ġiet żvelata telefonata li saret fuq ordni ta' xirja fejn propju Arrigo nnifsu konferma li fuq xirja li qed ibih il-Partit Nazzjonalista hemm miżjuda 15% oħra biex jaqla l-flus il-partit f'Tal-Pjetà. Hello, biex nordna mix-xirijiet li qed tirreklamaw hekk jogħġbok. Okay, plima xirja please. Ta' 75. Imma daw imorru għall-partit? Mhux kollox, mhux kollox. Ma naqalu 15%, ġifieri naqalu 10 euros minna. Robert Arrigo kien pront talab għall-isem biex ibih xirja u anki identifika ruħu. Tatini ismem, please? Iva. Mikallef? 45. Street Paceville. It's Robert Arrigo. All right, Arrigo. All right, inti? Mux ħażin għaddejjin u fid-dar. Iva. X'mobile għandek, please? Mela, 9944. 5141. Okay, fidi. Thank you. Fil-lista ta' xirja tal-Partit Nazzjonalista li anki kiseb One News, f'xirja ta' 75 euro hemm offruti fost l-oħrajn bot kafe, nofs lużana bajd, konserva, lanet ta' ton ta' żejt u ħobża mqatta. Sorsi qrib id-Dar Ċentrali sostnew kif ma niżlitulhom xejn tajjeb li l-Partit Nazzjonalista daħal fl-alqa tal-ħwienet tal-merċa hekk kif il-partit qed jidher jinqeda mill-pandemija biex jaqla l-flus minn fuq dar in-nies. Is-sitwazzjoni finanzjarja mwera li qiegħed fiha il-Partit Nazzjonalista hi waħda magħrufa. Robert Arrigo li baqa' viċi kap wara li oriġinarjament kien qal li se jirreżenja fost il-ġlied u l-inkwiet intern bejn il-fazzjoni ta' Adrian Delija u dik ta' Simon Busuttil huwa wkoll il-kaxxier tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li għal kariga ta' teżorier il-Partit Nazzjonalista ma sab lil ħadd kif Settembru li għadda irreżenja Antoine Zammit. Zammit kien dam fil-kariga mill-Milizza San Stefnu għax irreżenja xahar biss wara l-inħatar. Zammit kien irreżenja wara li One News kixef kif kien tella filmati fuq YouTube wara li l-kaxxa li tipprovdi xandir illegali ta' eluf kbar ta' stazzjonijiet waqfet turi il-films pornografiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.